Is-Segretarjat Parlamentari għall-Fondi Ewropej u d-Djalogu Soċjali ħabar azzjonijiet li se jgħinu jżidu l-effiċjenza fl-użu tal-Fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia spjega li Malta tinsab fil-fażi finali ta' negozjati għall-baġit il-ġdid tal-Unjoni Ewropea għas-snin 2021 sal-2027. Prinċipali fost tliet azzjonijiet strutturali mħabbra mis-Segretarjat hemm taqsima ġdida li se tgħin lil pajjiżna jassorbi aktar fondi mill-Kummissjoni Ewropea. Ħarsu issa biktar fid-dettall lejn programmi li tmexxi l-Kummissjoni. Programmi huma Life Plus, Digital Europe, l-Investiju u oħrajn biex Malta tkompli tassorbi iktar fondi Ewropej fis-snin li ġejjin. Tħabbret ukoll riforma tal-Aġenzija EUPA, responsabbli mill-programmi edukattivi Erasmus Plus u l-European Solidarity Corps, li kif fil-preżent għadejja ħidma biex jirdoppjaw il-fondi għal dawn il-programmi. Dan flimkien ma' studju li se jkejjel l-impatt tal-benefiċċji fuq ċittadini Maltin u Għawċin u titjib tal-kwalità tal-ħajja li jesperjenzaw permezz tal-fondi Ewropej li diġà kisbet Malta. Dan biex jgħin ħejji pjan strateġiku għas-snin li ġejjin. Dr. Farrugia spjega kif fin-negozjati għall-baġit il-ġdid tal-Unjoni Ewropea, Malta diġà tinsab f'pożizzjoni tajba ħafna meta mqabbla ma' pajjiżi oħra Ewropej. Speċjalment wara li użat il-massimu tal-fondi allokati għaliha bejn l-2014 u l-2020. Bażikament Malta llum irnexxiela ssir l-eżempju għal pajjiżi oħra fil-maniġjar tal-fondi Ewropej. Malta nefqet sal-aħħar ċenteżmu, kontrarju għal pajjiżi oħra illi fl-aħħar studji li saru tilfu madwar 1.3 biljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.